Meta l-erba' filgħodu kompla d-dibattitu dwar il-liġi tal-ugwaljanza Fiż-Żwieġ ħareġ b'mod mill-iktar ċar dwar kemm il-Partit Nazzjonalista u Maqsum dwar din il-liġi. Fil-waqt li kien hemm min kien ċar kristall bħad-deputat Edwin Vassallo li qal li se jivvota kontra anke jekk il-Partit Nazzjonalista ddikjara mod ieħor, oħrajn kienu iktar kawti. Għalkemm id-deputat Claudio Grech wera mingħajr ħafna dubji illi hu favur vot ħieles. Oħrajn ma qablux bejniethom lanqas dwar jekk il-Partit Nazzjonalista għamil sew meta astjena dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Bid-dikjarazzjoni tiegħu Edwin Vassallo ikkonferma dak ir-rapportat fl-aħħar jiem li fil-Partit Nazzjonalista hemm disgwit serju dwar din il-liġi. Fil-fatt, id-deputat Mosti ma darx mal-lewża u qal mill-ewwel li se jkun qed jivvota kontra din il-liġi. Sur President, jiena nixtieq niddikjara li se nivvota kontra din il-liġi għax għalija din il-liġi fil-kontenut tagħha huwa moralment inaċċettabbli u għaldaqstant la darba hija deċiżjoni, id-deċiżjoni tal-vot hija issue morali, materja ta' kuxjenza, jiena nagħżel li nivvota skont il-kuxjenza tiegħi. Min-naħa tiegħu id-deputat Claudio Grech għamel indikazzjoni ċara li hu favur free vote, anke jekk il-kelma free vote ma semmiet qatt. Fl-opinjoni tiegħi dal-Parlament, mod partikolari din in-naħa tal-Kamra, għaliex jien parti minn din in-naħa tal-Kamra, għandha tirrispetta id-diversità tal-ħsieb. Din in-naħa tal-Kamra għandha tirrispetta id-diversità tal-elettorat tagħna. Din in-naħa tal-Kamra għandha tirrispetta wkoll il-ħsieb illi mhux bil-fors kulħadd jaħsibha l-istess. Kien hawn li żied li dwar liġijiet bħal dawn kulħadd għandu jkollu l-fakultà li jesprimi l-perspettiva tiegħu filwaqt li qal li l-liġi tgħaddi xorta waħda għaliex il-Gvern għandu n-numri favorih. Jiena nemmen illi għandu jkun hemm aktar rappreżentazzjoni tad-diversità f'daw il-liġijiet u aktar fakultà illi kull wieħed u waħda minnha ikollu il-libertà kollha li jesprimi l-opinjoni tiegħu, il-perspettiva tiegħu fuq dawn il-liġijiet. Id-deputat Nazzjonalista Robert Cutajar ukoll kien kritiku tal-liġi kif imresqa filwaqt li żamm l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili meta astjena. Inħossni urtat meta xi ħadd kemm min-naħa tal-Gvern u forsi wkoll anke nies oħra hemm barra fejn tkellmu li l-Oppożizzjoni għamlet żball. Jiena ma naċċettax u nirribatti wkoll il-fatt li 3 snin ilu l-Oppożizzjoni żbaljat meta aħna b'mod unanimu għax jiena nemmen illi meta fi grupp hemm deċiżjoni illi ttieħdet għandna nibqgħu konsistenti ma' dik id-deċiżjoni illi tkun ittieħdet. Ta' bħal ħafna kumitati oħra jkun hemm momenti fejn mhux kulħadd ikun jaqbel ma' dik id-deċiżjoni, imma once li ħriġna minn dik il-Kamra fejn ħadna dik id-deċiżjoni għandna nibqgħu konsistenti. U allura jiena ngħid illi sar żball, iva, però l-iżball li għamilna din in-naħa tal-Kamra kien illi ma spjegajniex lin-nies għaliex aħna konna qegħdin nastjenu. Din id-dikjerazzjoni kienet botta ċara lejn dikjerazzjonijiet mod ieħor li jagħmel il-Viċi Kap Mario De Marco u d-deputat Claudio Grech li tkellmet propju ftit qabel ma tkellem Cutajar. Però kien hemm min jien personalment weġġajtu. U allura meta tirċievi l-invit id-dar taqbiżlek dema u tajt kemm għandi ħbieb ta' vera. Stidnuni alla volja jien personalment weġġajthom għax stennew differenti minni. Din id-darba mhux se weġġaħħom. Assolutament le. U bil-Partit Nazzjonalista Maqsum iktar deputati nazzjonalisti baqgħu jargumentaw li m'hemmx għaġla għal din il-liġi favur l-ugwaljanza. Għaliex din l-għaġla kollha? Għaliex qegħdin niġru biex infittxu ngħaddu din il-liġi? Naħseb il-koll konxi, ħbib tiegħi miż-żewġ naħat tal-Kamra, illi wkoll din hija liġi sensittiva u delikata